4 tiem wara li tressa l-qorti akkużat biqtil ta' Mario Camilleri ta' 51 sena u ibnu Mario Jr. ta' 21 sena, Jason Galea ta' 39 sena minn Birżebbuġa kien akkużat li qatel lil Matthew Zara sena ilu. It-tlieta wara nofsinhar Jason Galea kien skortat mill-faċilità korrettiva ta' Kordin lejn il-qorti sabiex flimkien ma' Ronald Ari ta' 49 sena minn Raħa Ġdid kienu akkużati li qatlu lil Zara. Jason Galea u Ronald Ari kienu akkużati li fil-15 ta' Awwissu tas-sena l-oħra huma qatlu lil Matthew Zara falqa fil-Qajjenza. Huma kienu akkużati wkoll li ħbew il-katavru tiegħu. Dan ifisser li Galea issa ikun akkużat biqtil triplu. Huma wieġbu li mhumiex ħatja tal-akkużi miġjuba kontra tagħhom u nżammu taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fl-istess waqt, George Galea ta' 41 sena minn San Ġiljan kien akkużat li qatel lil Mario Camilleri u lil ibnu Mario. Galea li jaħdem bħala uffiċjal tas-sigurtà wieġeb li mhuwiex ħati imma d-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest. Għalhekk George Galea inżamm taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Ronald Ari li huwa akkużat biqtil ta' Matthew Zara u George Galea li huwa akkużat li qatel lil Mario Camilleri u lil ibnu Mario huma aħwa mal-istess omm. Il-prosekuzzjoni f'dawn il-każijiet tmexxew mill-ispetturi Chris Policino, Fabian Fleri, Luis Calleja u Michael Malija. Intant aktar kmieni it-tlieta wara nofsinhar f'konferenza tal-aħbarijiet l-assistent kummissarju Pierre Calleja ikkonferma li Matthew Zara inqatel dakinhar stess il-lieb fil-15 ta' Awwissu tas-sena l-oħra. Minn investigazzjoni ulterjuri li għamlet il-Pulizija waslet għall-arrest ta' ċertu persuni illi minn dikjarazzjonijiet li għandna konfidenti li Matthew Zara kien inqatel dakinhar tal-15 ta' Awwissu tas-sena l-oħra u bl-istess mod kien ġie iddampjat fiż-żona fejn sibna il-Mario Camilleri Jr. u Mario Camilleri Sr. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zamit u s-Supritendenti Silvio Valletta u Paul Vassallo intqal li Matthew Zara inqatel b'tiri ta' arma tan-nar iżda din l-arma ma nstabitx. Mill-informazzjoni li għandna li ta' senilu inqatel ukoll with gunshots, però il-Pulizija ma rnexxilix tirrintraċċja l-arma tan-nar involuta. Minkejja li żewġ persuni tressqu l-qorti akkużati bil-qtil ta' Matthew Zara kien ikkonfermat li r-riżultati tat-testijiet xjentifiċi dwar is-sieq u fdalijiet ta' għadam oħra li l-Pulizija temmen li huma ta' Zara u li jinstabu fl-għalqa fil-Qajjenza għadhom ma waslux. L-assistent kummissarju Pierre Calleja qal li żewġ persuni li tressqu l-qorti wieħed brabta mad delitt doppju u l-ieħor fuq qtil ta' Matthew Zara ġew arrestati il-ħadd illi għadda. Dwar id-delitt doppju ta' Mario Camilleri u ibnu, l-arma tan-nar li jintużat ma nstabitx, iżda ġiet elevata s-sikkina li jintużat sabiex inqatel it-tifel. Fir-rigward ta' l-omiċidju doppju kien hemm it-tifel li nqatel multiple stab wounds u btieri tal-arma tan-nar ukoll. Fil-kwistjoni l-oħra li ġa spjegajt, però l-arma tan-nar involuta il-Pulizija ma sabitix għadha. Sikkina instabet u qiegħda. Instabet fiż-żona ta' fejn sibna l-katavri. L-assistent kummissarju Calleja spjega wkoll kif Mario Camilleri l-imnieħru inqatel qabel ibnu. Mill-informazzjoni li għandna is-sekwenza kienet li l-missier inqatel qabel it-tifel u l-inqatel f'lokazzjoni differenti minn fejn qatel it-tifel. Intant One News huwa informat li l-kompilazzjoni fil-konfront ta' Jason Galea issa akkużat b'omiċidju triplu mistennija tibda lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar.